Mill-ewwel ta' Jannar tal-2015 sal-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena, il-Pulizija Maltija rreġistrat 162 każ ta' suwiċidju. Minnhom il-maġġoranza tal-vittmi 131 kienu rġiel u 31 kienu nisa. L-maġġoranza tal-vittmi jkunu rġiel hija xi ħaġa li tiġri kull sena u mhux f'Malta biss. Fil-fatt fl-2015 f'pajjiżna minn 36 vittma 29 kienu rġiel. Is-sena ta' wara kien hemm 3 nisa u 18 raġel. Fl-2017 minn 25 vittma 20 kienu rġiel. Fl-2018 kien hemm 3 nisa u 19 raġel. Is-sena ta' wara kien hemm 2 nisa u 19 raġel. Is-sena l-oħra kien hemm 7 nisa u 15 raġel. U din is-sena sa issa kien hemm 4 nisa u 11 raġel. Dwar dan il-fenomenu tkellimna mal-kap ta' Dipartiment tal-Psikjatrija fl-Isptar Monte Carmeli, Anton Grek. Interessanti wieħed jgħid illi bħala attentati ta' self-harm in-nisa għandhom iktar mill-irġiel. Però sfortunatament irġiel iktar jirnexxielhom. U r-raġuni hija li ġeneralment l-irġiel jużaw metodi iktar aggressivi. Meta wieħed jara l-istatistika tas-suwiċidji f'Malta jinnota li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena diġà hemm kważi daqskemm kien hemm is-sena l-oħra f'sena sħiħa. Staqsejna lill-psikjatra jekk il-pandemija tilabx ir-rwol f'dan l-aspett u qalilna li aktar minn kollox ġiet innutata żieda fil-ħsieb fost il-Maltin li riedu jtemmu ħajjithom. Il-pandemija ġabet effetti li n-nies ġew iżolati soċjalment, kien hemm problemi ġo familji ta' xogħol, eċetera, u din żdiedet l-ansjetà, ħafna ansjetà u d-depressjoni fil-popolazzjoni. Anton Grek spjega li riċerkaturi li meta wieħed item ħajtu jagħmel dan għax ikun għaddej minn xi marda psikjatrika u ħafna drabi ma tkunx deċiżjoni ta' dak il-ħin. Fejn tidħol mart mentali, fortunatament hawn kura tajba li huwa diffiċli għal ħafna niesu li jersqu għall-għajnuna. Għaliex hemmhekk jiġi jittabu. Fuq kollox innota li dawn huma żminijiet diffiċli għaliex il-pandemija affettwat lil kulħadd u għandna nieħdu ħsieb lil xulxin illum aktar minn qatt qabel. Il-pandemija affettwat ħafna nies b'mod psikoloġiku. Infatti hawn min qed jgħid mod xjentifiku li r-rata ta' problemi psikoloġiċi żdiedu. Tajjeb li nżommuha f'moħħna din u bħala poplu u bħala soċjetà ngħinu ħafna lil xulxin u nieħdu ħsieb il xulxin biex flimkien nistgħu noħorġu minn dawn il-problemi b'inqas problemi psikoloġiċi kemm jista' jkun.